L-istorja li se naqra llum mill-ktieb ħrejjef mir-Repubblika Ċeka u rrakkontati minn Emanuel Mifsud jisima L-għolja tad-dib. Dan il-qari nixtieq niddedikah lil wieħed mill-ħbib tiegħi għalkemm qatt ma ltqajt miegħu jismu Gabriel, nsellimlek Gabriel naf li tieħu pjaċir tisma' l-istejjel li qed naqra u l-istorja jisimha L-għolja tad-dib. Kien hemm armla li kellha tifel wieħed jismu Libor. Dan Libor kien mar l-iskola tal-bidja u sar ġennien. Meta spiċċa mill-iskola tal-bidja, Libor mar lura lejn pajjiżu biex isib xogħol. Iżda ma seta' jsib imkien fejn jaħdem, allura mar ant il-ġardinar tar-re u staqsih jekk hemm xi xogħol għalih u dan minnu fih taħ xogħol. Libor kien raġel bil-għaqal, jagħmel kollox bil-qalbu u sewwa. Flusu ma kienx itajjarhom u allura kien ġemma ftit mhux ħażin. Jum fost l-oħrajn ma nofsinhar telaq kollox u mar jistrieħ taħt siġra ħdejn vaska. Dan kien il-post favorit tiegħu. Dakinhar qagħad hemmhekk imtett fuq il-ħaxix frisk u wartab, għala għajnejh u qatt jaħseb x'se jagħmel bis-somma flus li kien ġemma. Waqt li kien mitluf jaħseb, sema ħoss qawwi ta' xi ħaġa li waqgħet fl-ilma. Libor olla rasu u hemm ra 3 fajliet jomu fil-vaska. 2 minnhom kienu sbieħ ħafna, imma t-tielet waħda kienet ta' barra minn hawn. Malli Libor ra ħassu se jintilef minn sensieħ u qalbu bdiet tħabbat tant qawwi li ħasiba se toħroġ minn ġo sidru. It-tfajliet ma ndunawx li kien hemm xi ħadd iħarsilhom, għadu jowmu ftit ieħor, imbagħad telgħu u libsu libsa twila bajda. Għadu jinxfu ftit u mbagħad f'daqqa waħda inbidlu fi 3 ċinji u taru lemm. Ċinji huma swans bl-Ingliż. Libor baqa' mbellaħ b'dak li ra u mar jiġri warajhom iżda dlong tilifhom. Allura mar lura lejn il-vaska u qagħad eżattament fejn kienet poġġi dik it-tfajla ta' ġmiel li ma tistax tiddiskrivih. U mtett b'wiġġu mal-ħaxix. Li kieku seta' kien jibqa' hekk mingħajr ma jiċċaqlaq. Imma malli sar ftit tal-ħin, il-ġardinar il-kbir mar għalih ħalli jkomplu jaħdmu fil-ġnien il-kbir tar-re. Għal komplament tal-ġurnata laqas kien jaf x'kien qed jagħmel għax moħħu baqa' jaħseb fuq dik it-tfajla u l-lejl qattaw jitqalleb u jistenna li jfittex jisbaħ ħalli jmur għax-xogħol biex fl-ofsinhar imur lura lejn fejn ra it-3 fajliet. Dak in-nar il-lejl ma rid jgħaddi b'xejn. Imma fl-aħħar Libor libes u telaq lejn xogħlu. Laqqas laħaq sema l-ewwel tok tal-ofsinhar li Libor telaq kollox minn idejh u mar b'pass ħafif lejn il-vaska u staħba viċin il-post fejn il-ġurnata ta' qabel it-3 fajliet ħallew ħwejjiġhom. Ma damx jistenna wisq, waslu 3 ċinji bojot u f'daqqa waħda inbidlu fi tfajliet. Neżaw ħwejjiġhom u poġġewhom mitwin viċin fejn kien mistoħbi Libor. L-isbaħ waħda iżda dendlet il-libsa ma' waħda mill-frijaj tas-siġra fejn kien mistoħbi l-ġuvni. Malli 3 li huma niżlu fl-ilma, Libor ta' walidu u sera il-velu li fih kienet imgeżwra dik it-tfajla ta' qalbu. Iżda waqt li kien qed jagħmel dan, biżball Libor laqat il-weraq tal-fera u it-tfajliet indunaw bih, għamu jiġru, libsu l-ilbies, imbidlu f'ċinji u taru lemm. Imma t-tielet waħda ma setax issib il-velu tagħha u bdiet tħares lemm u lawn biex tara s-sibux. Tajt ħadulu la safar, jew tar li marriħ, bdiet tajt it-tfajla nkwetata għal-mewt. Jew ġi xi raġel ħażin u seraquli. Libor ħareġ minn wara s-siġra u qalilha: "Le, Sinjorina, la kien ir-riħ u lanqas la safar. Il-velu tiegħek qiegħed għandi." "Tiju li mela jekk jogħġbok għax irid immur nilħaq lil ħuti," talbet it-tfajla.
Le, ma tarax, wieġeb Libor minnu fih. Ma tarax li minn is-sen ħallik titlaq. Inħobbok tant, inħobbok aktar minn kun ħaġa oħra fid-dinja. Jekk titlaq żgur li mmut bidwejjaq li jaqbadni. Le, minn issa noqgħod miegħek, wieġbet inkwetata tfajla. Ma rridx inġiblek xorti ħażina, jekk ma mmurx lura tiġi ommi għalija u miskin int imbagħad. Tiġi kemm trid, reġa' Libor. Għalik lest nagħmel kollox, sa niġġieled mal-ġganti u naqbes fin-nar. Oqgħod miegħi. Kollu sew, noqgħod mela, inċismek. Libor. U int? Jien jisimni Indivja. Ejja, Indivja ta' qalbi, ħanieħdu kant ommi. Ommi tieħu ħsiebek daqs li kieku kont binta. Jien minix xi raġel sinjur, imma lik se naħdem aktar ibes biex ma nħallikx nieqsa minn xejn. Libor u Indivja marru lejn id-dar tal-armla id fit. Din baqgħet mistaġba x'kien lil-bina sejjer id-dar ma' tfajla daqshekk sabiħa. Tata merħba bil-nisbaħ u bid-dmuħ f'għajnejha birkithom it-tnejn. Issa se jkolli mmur lura x-xogħol qal Libor u dar lejn Indivja u staqsija xi trid ninġiblek miegħi la niġi lura. Xejn. Għalija l-importanti hu li tiġi lura int, għażiż ta' qalbi, Libor. Huwa ħireġ Libor ġibet lil-ommu fil-ġemp u minn taħt l-insien għalilha ara ma, qed taraħ dan il-velu. Muru aħbih fis-senduq u jiġri ara ma tagħtihx lill-Indivja lanqas jekk titlobulek. Ħu ħsiebha sew. L-armla ħbiet il-velu fil-qiegħ tas-senduq u mbagħad marret dejn l-arusa ta' bina u qadet tkellima fuqu. Malli rajt li Libor ġej miegħek, fraħt bdiet tajt ix-xwejħa għax kont ngħidlu biex isib tfajla bil-għaqal u jiżżewwiġha, imma malli rajt lilek ħsibt li Libor ġib miegħu lill-prinċipessa daqs kemm inti sabiħa. Ma, kieku Libor ma ħadlix il-velu l-abjad, kont rani ħafna isbaħ. Dak il-velu tassew jixraqli, speċjalment ma din il-libsa. Imma m'hemmx tagħmel, la ħaduli. La jiġi ngħidlu jagħtihuli, ħalli tkun tista' tarani bih, wieġbet Indivja. Il-velu ma ħadux miegħu ta', imma ħallih f'idejja biex nieħu ħsiebu jien. Qabżet Libor. Jien ma rridux, wieġbet minnu fih Indivja. Ħaseb li rridu għalija? Jien semmejt il-velu għax kieku nilbsu, int tkun tista' tara kemm joqgħod sewwa fuqi. Ara ħanajdlek. Stenna ftit ħammur inġibu. Imbagħad nerġa' nqedu f'postu ħalli Libor ma jindunax li ħriġtu, qalet l-omm. Ix-xwejħa marret iġġib il-velu. Malli ratu, Indivja ħaditu f'idejha, telet fit-tieqa, fetħitu u daret lejn l-omm. Għajt l-Libor, ma, li jekk irid jiżżewwiġni, jiġi għalija fuq l-għolja tad-deb. Malli temmet dan il-kliem, Indivja xeddet il-velu fuq rasa, imbidlet f'ċinju u taret il-barra mit-tieqa. Ix-xwejħa baqgħet skantata u qadet tibki għax setet timmaġina x'kien se jagħmlilha bina talli ma semetx minnu u tat il-velu lill-Indivja. U Libor ma damx wisq ma wasal u miegħu kellu bukkett fjuri mill-isbaħ u offa mimlija frott rari. Kien jidher ċar li Libor kien ferħan aktar minn qatt qabel. Iżda malli ra lill-ommu tibki u lill-Indivja ma seta' jaram kien, fehem mill-ewwel x'kien ġara u ħassu bħal raġel brasu maqtuwa. Qgħad bil-qiegħda frokna jibki u jolfoq u ommu tara hekk bidiet tixer u tajjat. Meta kkalma dar fuqha u talabha tagħmillu sorra għax iddeċida li jmur l-għolja tad-deb ħajfittex lil dik it-tfajla li tilef għaqlu warajha. Libor qabad triqtu iżda l-kemm beda miexi pass ħafif ma kellu ebda idea fejn kien sejjer għax l-għolja tad-deb lanqas biss qatt kien sema biha aħseb wara kemm kien jaf fejn hi. Mexa u wasal f'bosq kbir
u tal-biża', b'ħafna siġar għoljin jgħattu s-sema u b'ħafna ħsejjes strambi x'aktarx ta' annimali selvaġġi. Ħin minnhom minn fost dawn il-ħsejjes jisma' imbieħ ta' kelb u jilmaħ darġ kejkna fejn kien joqgħod kaċċatur. Nitolbok, Sinjur, ħallini ngħaddi ftit tal-ħin għandek ħanistrieħ, ili ħafna miexi. U jekk ma jimpurtax tagħtini kisra ħobs u naqra ilma għax ili ħafna ma nitrejjaq. Qal Libor malli l-kaċċatur fetaħ il-bieb. Il-kaċċatur talbu jidħol u taħ ħobża u biċċa laħam. Issa fejn sejjer inti bħalek? Staqsa l-kaċċatur. Lejn l-għolja tad-deb. Għandek idea fejn nista' nsiba? L-għolja tad-deb? U hemmhekk xejjer tagħmel. Libor irrakkonta l-istorja kollha u reġa' staqsa lil kaċċatur kienx jaf fejn qiegħda din l-għolja. Jisobija, imma m'għandix idea u jiġbu l-kaċċatur, biss nista' nistaqsilek. Il-kaċċatur qam minn postu, fetaħ il-bib ta' barra, ħareġ suffara u saffara 3 darbiet. Lanqas għaddew 2 sekondi li ma tfaċċawx 100 ċawla jittajru madwaru. Għajdu li ftit, għasafar, fejn tiġi l-għolja tad-deb? Li xi ċawla wieġbet fisem il-bqija? Ma nafux, imma l-ħbib tagħna li hemm maħuk żgur li jafu. Il-kaċċatur ringrazzja liċ-ċawl u dar fuq Libor. Murant ħija li joqgħod 100 mil il-bot minn hawn. Għajdu li battek jien u dak jgħidlek fejn tinsab l-għolja tad-deb. Libor iżżaħħajr lill-kaċċatur, sellimlu u telaq minnu fih. Mexa u mexa u mexa għal b'siġar skuri u għoljin biħsejjes tal-biża' madwaru ta' xi annimali selvaġġi ifittxu xieklu. Is-siġar tant kienu folti li firiġu xulxin li s-sema lanqas baqa' jidher. Imma fl-aħħar Libor wasal fejn kien joqgħod ħu l-kaċċatur. Dan laqgħu f'daru l-istess kif għamel ħuh. U malli Libor staqsih dwar l-għolja tad-deb, ħu l-kaċċatur ħareġ quddiem il-bieb, saffar suffara 3 darbiet u minnu fih tfaċċaw 200 ċawla. Għajdu li ftit safar, fejn tiġi l-għolja tad-deb? Li xieħ ċawla wieġbet fisem il-bqija? Ma nafux. Imma ħbib tagħna li hemm maħuk żgur li jafu. Ħu l-kaċċatur dar fuq Libor u qallu jisobija ma se jkollok tmur għand ħija ieħor li joqgħod 200 mil il-bot minn hawn. Strieħ ftit ieħor għax għandek vjaġġ twal milli għamilt. U mbagħad mur. Libor ħassu diżappuntat ħafna, imma ra li ma kienx hemm triq oħra jekk irid jerġa' jingħaqad ma' Indivja. Straħ ftit ieħor, imbagħad irringrazzja lil dak ir-raġel u telaq għalhom it-triq. Issa s-siġar deru, suwed u kbar u qishom mostri. Il-ħaxix kien twil u folt ukoll. U l-ħsejjes tal-annimali selvaġġi donnom kienu aktar fil-qrib. Imma Libor baqa' sejjer sakemm wasal għand it-tielet mill-aħwa tal-foresta. Dan laqa lil Libor għandu l-istess kif għamlu ż-żewġ ħutu l-oħra. U bħalhom ħareġ fil-bib ta' barra u saffar is-suffara 3 darbiet. Sekonda wara ġew 300 ċawla jduru ħdejn rasu. Għajdu li ftit, għasafar, fejn tiġi l-għolja tad-deb? Il-ħoss tal-ġwienaħ waqaf ħesrem u waqa' skiet kbir. Ħadd ma wieġeb sakemm minn wara nett feġġet naqra ta' ċawla u mxiet itsappa bil-qudiem. Jien naf fejn qiegħda l-għolja tad-deb. Fejn qiegħda? Staqsew flimkien ir-raġel u Libor. Qiegħda fin-nofs ta' wied kbir, 300 mil il-bot minn hawn. Tidher tleq mill-bot, wieġbed dik iċ-ċawla, hemm kastell tad-deb mibni fuqha. Fil-kastell toqgħod saħħara ma' 3 ulieda bniet. Attent għax din saħħara ħażina u kattiva ħafna. Darba kont qiegħda nittajjar l-hemmhekk u kif wasalt mil il-bot,
garat li ġebla u laqtitni f'siqi u bqajt insappab. U int, qabeż ir-raġel, imbissa se jkollok terġa' tmur u fuqek iġġor lil dan Libor. Iċ-ċawla ma ħaditx wisgos b'dal-kliem, imma ma qalet xejn. Iċ-ċawliet l-oħra taru minnu fih għax ma ridux ikollhom x'jaqsmu ma' din il-biċċa. Ir-raġel ta' ħobża u biċċa laħam lil Libor biex jiekol u wara li dan kielu xeba' telaq flimkien maċ-ċawla t-soppa. Wara ftit iċ-ċawla qalet lil Libor: aqbad 3 ġandriet u aħbihom sewwa. Jekk waqt li nkunu ntiru ngħidlek ixħed ġandra, qis li tagħmel hekk minnu fih. Libor għamel kif qaltlu ċ-ċawla t-soppa, u mbagħad rikeb fuqha u bdew itiru il-fuq sakemm is-siġar kienu ħafna l-isfel minnhom. U taru, u taru, u taru. Libor qed iħares l-isfel u ra ħafna bliet daqstikka u foresti u eliqi u muntani sakemm ħin minnhom propju qudiemhom ra baħar kbir. Ixħed ġandra, għajtet iċ-ċawla. U Libor obda mill-ewwel u xeħed ġandra għal ċol baħar. Malli din messet l-ilma, mill-iħnet kibret siġra enormi tal-ballut. Iċ-ċawla niżlet fuqha u qalet lil Libor li se jqogħdu ftit hemm biex tistrieħ. Mada mhux wisq hemmhekk, Libor reġa' rikeb fuq iċ-ċawla u din reġgħet bdiet ittir u din is-siġra sparixxiet. Il-baħar kien kbir ħafna u sakemm waslu lejn it-tarf tal-art li jmiss, iċ-ċawla talbet lil Libor jixħet iż-żewġ ġandriet l-oħra biex jistrieħu. Malli qabdu l-art, iċ-ċawla qalet lil Libor: issa se nsibu muntanja kbira u ninżlu fuqha. U hekk ġara, imma malli niżlu, iċ-ċawla qaltlu: issa, ara, il-kbir għadda, jien se nitilqek hawn għax ma rridx nersaq lejn dik l-għolja u nispiċċa bis-siq l-oħra imweġġa wkoll. U telqet lem bla kliem u bla slim. Libor iddispjaċih mhux ftit li ċ-ċawla ma waslitux sa fejn kellha twaslu, imma x'seta' jagħmel. Għad iħares madwaru, ipprova jara x'se jagħmel, sakemm f'daqqa waħda minn taħtu sema ħafna qajjat tal-waħx u ra żewġ ġiganti jitqatlu bejniethom. Malli lemħuh waqfu mill-ġlied u bdew jgħidu miegħu: min taħseb li int? Min qallek li tista' tiġi fis-saltna tagħna? Fruli, jiena ġejt mill-bogħod ħafna, isamt ħafna foresti u muntanji u widien, u saħansitra isamt il-baħar biex ġejt hawn. Wieġeb imbeżza Libor. Mela etlaq lil hemm u ħallina niġġieldu bejnietna bil-kwiet. Reġa' wieħed mill-ġganti. Important nistaqsikom fuq xiex qegħdin tiġġieldu għax forsi nista' nagħtikom parir u ngħinkom. Ara, itlaq lem, min taħseb li int? L-ewwel qbattu ġejt hawn u issa minn għalik li se tagħti parir lilna. Inċint. Le, stenna naqra, qabeż il-ġgant l-ieħor. Ħanajdlek jien għala qegħdin niġġieldu u mbagħad nara x'parir taftati. Ara, qed taraħ dak is-sarġ, sarġ ġifieri tkun isa xi ħaġa li toqgħod bil-qiegħda fuqha u titpoġġa fuq xi bima, xi żiemel jew xi ħmar. Ara, qed taraħ dan is-sarġ? Dan kien ta' missierna. Dan is-sarġ ta' sħarijiet. Min ipoġġu fuqu u jgħid irrid immur f'dan it-tali post, is-sarġ jieħdu hemmhekk minnu fih. Tifhem qala t-tnejn li aħna rriduh bil-fors u x'hekk. Nifhimkom u għandkom raġun tiġġieldu fuqu, wieġeb b'makakkerija kbira Libor, imma jien għandi soluzzjoni għalikom u bekk ma tibqgħux tiġġieldu, imma l-ewwel ħalluni nagħtih daqqatajn dak is-sarġ. Il-ġganti għalkemm daqsiex ma kellhomx moħħhom tajjeb daqs ta' Libor u tawh is-sarġ minn għalihom li kienu se jisimgħu xi soluzzjoni għal kwistjoni ta' bejniethom.
sar ġewwa saddle bl-Ingliż. Il-ġandra hija acorn bl-Ingliż. Imma malli Libor ġie taħt idejh is-sarġ ta' sħarijiet, poġġa fuqu u għajjat: "Irrid immur fuq l-għolja tad-deheb." U Libor qeleb minn quddiem il-ġganti li issa bdew jiġġieldu b'mod aktar feroċi għax bdew iwaħħlu f'xulxin li tilfu s-sarġ ta' missierhom. Libor sab ruħu eżatt quddiem il-kanċell kbir tal-kastell tad-deheb fuq l-għolja tad-deheb. Fetaħ u hemm qudiemu feġġet is-saħħara xxieħa. "Min ġibek hawn int, xi trid?" qaltlu b'leħen li jbeżza. "Ġej tal-Indivja ta' qalbi. Jekk qiegħda hawn nitolbok biex tagħtihi lura", qal Libor b'kuraġġ kbir. "U ma tarax biċċa bniedem bħalek se tgħid lili x'għandi nagħmel, hawnhekk jien nikmanda u Indivja hija binti." "Kollu sew, għajdli x'għandi nagħmel biex immur għandha", reġa' Libor. "Biex tieħu l-Indivja trid tagħmel 3 affarijiet. Jekk jirnexxielek toħodha lura, imma jekk le tmut." Ix-xieħa ħadet lil-Libor f'waħda mis-swali tal-kastell u ordnatlu jistenna hemmhekk. Malli telqet, infetaħ bieb żgħir u minnu tfaċċat Indivja, sabiħa daqs qatt qabel. Malli raw lil xulxin wara dak iż-żmien kollu, Libor u Indivja tanqu flimkien. "Indivja, għal għamilt li hekk? Għaliex ma bqajtx id-dar? Kieku taf x'niket qabadni meta ma sibtekx u kemm sofrejt biex wasalt sawn, biex fuq kollox laqas naf jirnexxilix nieħdok minn ommok. Kieku bqajt hemm ma żid tiegħi Libor, kont tbati ħafna aktar milli batejt diġà. Hemm minni. Issa tinkwita xejn, afda fija u kollox imur tajjeb, ibqa' fuq kliemi." Indivja telqet u Libor baqa' waħdu f'dik is-sala. Kien il-lejl u matulu ma ġara xejn u xejn. Libor baqa' jistenna. Imbagħad sab l-ikel fis-sala. Kielu, imtett u għajnu marret bih. Malli sebaħ ħass min iċqalqu u qudiemu ra l-wiċċ ikraħ tas-saħħara. Indivja. "Jekk trid lill-Indivja tiġi lura għandek l-ewwel ejja miegħi ħanatik biċċa xogħol x'tagħmel." Libor mexa magħha lejn il-bitħa u x-xieħa tagħtu serriq tal-injam, mannara tal-injam u ħatar tal-injam ukoll. Ħatar ġifieri bastun. Imbagħad ħaditu ħdejn siġra kbira tal-arżnu u qaltlu: "Sal-lejla irridek tqatta' din is-siġra f'bit biċċa. Jekk ma tagħmilx dan, tmut." Kif seta' jqatta' dik is-siġra jekk l-għodda kienet tal-injam? Għalkemm Libor ħassu b'qalbu maqtuwa, ipprova xorta waħda. Imma mal-ewwel daqqa li ta' bil-mannara din inqasmet fit-tnejn. U meta prova jisserra t-zok tas-siġra, anki s-serri inqasam. Libor inxteħet mal-art jibki u jisħet xortieħ. Imma f'nofsinhar tfaċċat Indivja b'basket kollu ikel. "Mal-art? Jaħsibtek se nsibek taħdem mhux misħut fl-art?" qaltlu Indivja bleħen mill-isbaħ. "Kif tridi naħdem jekk ommok tatni għodda ħażina? Dik apposta għamlet biżgur ma jirnexxilix." "Isa, tagħmilx hekk", qalet Indivja x'kien rat lil Libor jibki. "Mela nsejċatlek. Poġġi mal-art u kul u ħalli kollox f'idejja." Malli qalet hekk Indivja dawret iċ-ċurkett f'sebaħħa 3 darbiet u qalet: "Issa stess irrid li din is-siġra titqatta' f'mid biċċa." U oħroġ il-għaġeb f'temp ta' ftit minuti dik is-siġra saret 100 biċċ injama. "Issa, maħbub tiegħi, ħaġa waħda biss", spjegat Indivja, "ara ma toħroġlok xi kelma ma' ommi li rajtni jew li għamilt dak li għamilt." Manżul ix-xemx ix-xieħa marret fil-bitħa u sabet lil Libor bil-qiegħda fuq il-100 biċċa tal-injam. Imbagħad ħaditu fis-sala
u tagħtu jiekol u telqet. L-għada filgħodu x-xieħa ħaditu ħdejn vaska kbira u ordnatlu biex sa filgħaxija jieħu dak l-ilma kollu fuq għolja li kien hemm il-bogħod. U fakritu li jekk ma jagħmilx hekk kien se jmut. Din id-darba Libor ma ħabbilx wisq rasu, stenna sa nofsinhar u dak il-ħin tfaċċat Indivja. Milli qiegħda nara ma ħdimx wisq dalgħodu lanqas, qaltlu Indivja bil-ħlewwa. Stennejtek ħalli tagħmel dak li qalt li ommok. Kif jista' dan l-ilma imur fuq l-għolja? Indivja dawret iċ-ċurkiet tliet darbiet u qalet: issa stess l-ilma ta' ġo din il-vaska se jmur fuq l-għolja u jibqa' hemm sa filgħaxija. U l-ilma obda l-ordni ta' Indivja u mar jarraq l-għolja. Malli x-xemx bdiet nieżla, ix-xieħa reġgħet lura u għadbet mhux ftit x'kien rat li Libor kien reġa' rnexxielu jagħmel l-impossibbli. Anki dakinhar ħaditu lejn is-sala, tematu u telqet. Filgħodu kmieni reġgħet marret fis-sala u ħadet lil Libor f'nofs qalqa kbira ħafna. Ix-xieħa ħarġet suffara u safrita u mat tisfira minn imkien ġew 300 fenek selvaġġ. Xogħlok hu li tira dawn il-fniek f'din l-għalqa. Issa, ara se ngħidlek, jekk niġi filgħaxija u nsib imqar fenek wieħed nieqes, tmut. Imma x-xieħa lanqas laħqet daret għax il-fniek slavaġġ bdew jiġru ma' kull imkien u Libor intebaħ li b'ebda mod ma seta' jagħmel dak li ordnatlu s-saħħara. Allura poġġa fl-art lejn il-fniek jiġru ma' kull imkien u jistenna lil Indivja. F'nofsinhar bum, Indivja tfaċċat bħas-soltu bil-ġewlaq tal-ikel. Qed li se nsibek titażżem fix-xemx flok taħdem, qaltlu bil-ħlewwa. Ha, kull. Indivja dawret iċ-ċurkiet tliet darbiet u qalet: issa stess f'nik slavaġġ se tiġu lura hawn kollha u tibqgħu hawn sal-lejla bla ma tiċċaqalqu minn postkom. U hekk ġara. Malli manżul ix-xemx ix-xieħa waslet fl-għalqa u rat il-fniek kollha madwar Libor, bdiet tħossha taqbad bir-rabja. Libor qam f'salt u qalilha: Melissa kif temna, Indivja hija tiegħi. Indivja tkun tiegħek għada mhux illum, wieġbet b'ħafna ħażen f'moħħha s-saħħara u ħadet lil Libor lejn is-sala tal-kastell. Bil-lejl, fis-skit perfett li kien hemm, Libor sema bħal tektik mat-tieqa u mar jiftaħha u ra ħamiema. X'inti tagħmel hawn dal-ħin, ħamiema? staqsa Libor. U għajma, wieġbet il-ħamiema, mhux għalik ġejt? Jien Indivja, ġejt biex inkellmek fuq għada. Ara, għada ommi se tieħdok f'sala kbira u hemm issib 300 fajla kollha b'wiċċ wieħed. Int se jkollok tagħżel waħda li nkun jien. Ħares sew fl-għajnejn. Dik li temżek b'għajnejha l-leminija tkun jien. Għażel lil dik. Fimt? M'hemmx għalfejn temiżni, qal Libor, għax jien tant inħobbok li narfek żgur. Titkellimx hekk. Issa għada meta tara b'għajnejk tinduna li dak li qed tgħid ma jagħmilx sens. Filgħodu kmieni x-xieħa marret għal Libor u ħaditu f'sala enormi mimlija mirja u linef mixawla u kollox kien kulur id-deb. Bil-qiegħda fuq sufani tal-bellus kien hemm 300 fajla il-koll b'wiċċ wieħed, libsin il-biss kulur il-fidda biċfuf lewn id-deb. Kollox kien qiegħed ileq u jgħammex. Malli daħlu Libor u x-xieħa, it-tfajliet qamu bil-wieqfa u bdew mixjin lejn Libor. Dan qagħad iħares lejn għajnejhom u meta resqet lejh waħda u hemm żitu bajna l-leminija għajjat: Dik Indivja! Ix-xieħa ridet tisplodi bir-rabja, x'kien rat li kellu raġun. Kollox sew, dik hija Indivja u hija tiegħek, imma ma tistgħux titilqu mill-kastell qabel għada. Libor sabruħu waħdu ma' Indivja u qalilha:
ma kontx naf li għandek daqstan taħwa kemm tixxiebħu. Dawk mhumiex ħuti, jien għandi żewġ taħwa biss. Dawk fatati u l-kieku għażilt lil xi ħadd minnhom kienu jqattawk biċċiet. Immissa ħallina minn dan. Se nibqa' ħdejk għax lill-ommi m'iniex nafda. Qiegħda naħseb li għandha pjan f'moħħha u għalhekk żammitna hawn sada filgħodu. Iżda fil-għaxija Indivja telqet minn hemm u qalet lil Libor jekk mal-lejl nisma' xi ħaġa niġi għalik u nħarbu. Dak il-lejl Libor ma setax jala għajn majn, il-biża' kien kbir. F'daqqa waħda, eżatt wara nofs il-lejl, jisma' tektik mat-tieqa u hemm ra ċinju abjad li malli daħal fis-sala inbidel f'Indivja. Iġri Libor, irridu nitilqu issa stess. Żomm miegħi. Ara, se nitattew b'dan il-velu u nħarbu. Ommi se toqtlok għada filgħodu. Libor għamel kif qaltlu, tatta bil-velu u taru l-barra mill-kastell. Ħdejn il-kanċell kien hemm żewġ pari żraben u kaxxetta. Isa, Libor, aġġel, par żarbun għalik u ieħor għalija. Fittex ilbsu, iġri. B'dawn nimxu 12 mil. Sraqtom l-ommi u ħattilha wkoll dil-kaxxa bil-ġojjelli. Oqgħod attent għaliha. Id fid bdew mixin, kull pass li jagħtu kien joħodhom 12 mil bot u allura bdew jaġlu ħafna. Imma s-saħħara semgħathom għaddejjin u qamet tiġri biex tilbes iż-żarbun ta' 12 mil imma indunat li ma kienx hemm, allura ġabet iż-żarbun ta' l-24 mil u telqet tiġri warajhom. Ma tbeġbix, Libor, tbeġbix jiġifieri ma li seb beda jisbaħ, ma tbeġbix, Libor qal lill-Indivja hawn xi ħadd miexi warajna. Dik żgur ommi, poġġi l-kaxxetta fl-art. Irfes fuqha u żomm miegħi. Indivja dawret iċ-ċurkett 3 darbiet u qalet issa stess, Libor isir siġra u jien warda fuqha. U hekk ġara. Ftit wara għaddiet is-saħħara li m'għandunax bis-siġra b'warda fuqha. Malli ma baqgħetx tidher, Libor u Indivja reġgħu saru bnedmin u dawru t-triq u komplew mixin. Imma m'għaddix wisq ħin li x-xieħa m'għandunax li kienet miexja fid-direzzjoni l-ħażina u daret hija wkoll. Ħin minnhom Libor qal qiegħed nisma' ħsejjes qalb is-siġar. Dik żgur ommi, irfes il-kaxxetta. Indivja dawret iċ-ċurkett 3 darbiet u qalet issa stess, Libor isir knisja u jien altar ġo fiha. U hekk ġara. Ix-xieħa resqet lil dik in-naħa imma ma ntebħitx bil-knisja u bl-artal ġo fiha. Malli ma baqgħetx tidher, Libor u Indivja reġgħu saru bnedmin u komplew mixin. Imma m'għaddix wisq ħin li x-xieħa m'għandunax li kienet miexja fid-direzzjoni l-ħażina u daret hija wkoll. Libor ra xi ħaġa sewda rriesqa fid-direzzjoni tagħhom. Dik żgur ommi, irfes il-kaxxetta, qalet Indivja. Indivja dawret il-ċurkett 3 darbiet u qalet issa stess, Libor isir vaska u jien ċinju jom ġo fiha. U hekk ġara. Imma din id-darba is-saħħara rat kollox u meta waslet dejn il-vaska bidlet lilha nnifisha f'gendus li beda jixrob l-ilma tal-vaska. Il-ċinju beża li l-gendus kien se jibilgħu għax l-ilma kien naqas ħafna mill-vaska, iżda ġrat waħda tal-għaġeb. Il-gendus tant xorob ilma li infaqa u minnu ħareġ l-ilma kollu li kien xorob. Malli seħ dan, Libor u Indivja reġgħu saru bnedmin u ħallew lis-saħħara mixħuta fl-art bla ħajja. Issa ma kellhomx aktar problemi u fl-aħħar waslu lura d-dar ta' om Libor li kienet marita ħafna bl-inkwiet li kellha fuqha għal dak kollu li ġara. Ma reditx temmen li Libor u Indivja kienu hemm qudiemha qawwijin u sħaħ u bdiet tibki bil-ferħ u tannaqgħu magħha. It-tlieta kienu ferħanin ħafna li kien għadda kollox b'wiċċ il-ġid
u l-om marret tgħix ma' Libor u Indivja fil-palazz kbir tagħhom. Hemmhekk għexu flimkien ferħ kbir ħafna u l-om fieqet mill-mart li kien ħakima u baqgħet tgħix għal ħafna snin imdawra bin-neputijiet tagħha. U hemm tintemm l-istorja l-għolja tad-deb mill-ktieb Hrejjef mir-Repubblika Ċeka skont kif irrakkontati minn Immanuel Mifsud.